il-festa tal-lum, il-festa ta' Santa Marija, tfakkarna li għalkemm ħafna drabi il-ħajja hija esperjenza ta' tensjoni bejn il-qawwiet tat-tajjeb u dawk tal-ħażen, it-tajjeb dejjem jirbaħ fuq il-ħażin. Il-ħażin anke jekk jidher li huwa qawwi u invincibbli, fl-aħħar huwa t-tellief. Meta ħafna jaħbtu, iċedu quddiem l-isforzi tad-dlam, illum Marija Assunta qed tibatilna messaġġ ċar u qawwi. Qed tgħidilna li l-poter ta' minnu bla qalb u bla kuxjenza huwa dgħajjef. Qed tgħidilna li min dejjem irid jipprova juri snienu biex jikdem faċli isib ruħu bla snien. L-assunzjoni ta' Marija hija konferma li għalkemm kienet medda mid-dragon omiċida kif smajna fl-ewwel qari, hija ħarġet minn taħt difreħ mingħajr ebda girfa. Ma missierna San Pawl, Marija tista' tgħid fejn hija mewt in-niggiża tiegħek, għax għalkemm mietet u l-apostli għeduha f'qabar fil-Ġetsemani, il-mewt, espressjoni massima tal-ħażin, ma kienieċ it-tmiem tagħha. Għax kif jikteb Ġwanni it-teologu fit-tieni seklu, wara li poġġew lil Madonna fil-qabar, għal 3 ijiem kienu jisemgħu l-ilħna tal-anġli jagħtu glorja lil Kristu li twilet minna. Wara it-tielet jum dawn l-ilħna waqfu. Għalhekk ikompli jgħid Ġwanni it-teologu fit-tieni seklu, kulħadd fehem li l-ġisem safi u prezzjuż tagħha kien imtella is-sema. Wara li l-pjan tiegħu biex jeqret il-mara u l-bina li hi kienet sertilet falla, id-dragon idur fuq il-bniedem. Meta l-Apokalissi jiddeskrivi dan id-dragon bħala kbir mill-lewn in-nar b'7 tirjus, b'10 tiqrun, b'7 diademi fuq rasu, ara taħsbu li din xi mitoloġija. Imma din hija personifikazzjoni qawwija, plastika tal-ħażin, tal-egoizmu, tal-vjolenza. Illum dan il-ħażin biddel il-pejl, biddel l-għamla tiegħu, imma xorta għadu teddida għal ħafna u qiegħed jirnexxielu iħarbat il-ħajja ta' ħafna u lil xi wħud jeqridhom għal kollox. Waħda mill-espressjonijiet tad-dragon kontemporanju hija it-traffikar tad-droga. Id-droga hija ġerħa serja f'għawdex tagħna. Diversi qaluli li hawn xibka mifruxa sewwa. U fija qegħdin jinqabdu mhux biss iż-żgħażagħ imma saħansitra tfal
taħt l-età. Kif dakinhar id-dragon kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lill-art, illum dan id-dragon infernali qiegħed jiknies u jwaddab mal-art lil ħafna minn uliedna fil-fjur ta' ħajjithom. Kull post fejn titqassam id-droga għandu joħolqilna tħassib immemnuni tassew umiljanti għalina u fl-istess waqt diabolika li min għandu interess li jinnegozja id-droga qed jinqeda bil-festi patronali tagħna. Waqt li aħna qegħdin hawn għall-irdos għall-ken jista' jkun li id-dragon qiegħed iħejjej biex b'dembu jolqot u jħassar lil dawk li jkunu fil-marċijiet. Hawn min jinnota li llum naqas il-konsum tal-alkohol fil-festi kieku din mhix ħaġa ħażina. Imma jekk dan huwa hekk, kif naraw tant persuni imdamdmejn waqt il-marċijiet? Kif nispjegaw li sar hemm inqas konsum tal-alkohol u żdied sewwa il-beħ tal-ilma? Huwa minnu li fil-festi il-prezz tal-qrates tal-kokaina jesplodi biex hekk mhux biss jixorbulhom moħħhom imma butom ukoll. F'dawn il-jiem ta' Santa Marija aħna nkantaw l-innu sabiħ għawdex kollu tbiddel f'ġenna. Nibsa però li jekk dan id-dragon jibqa' jgawdi il-protezzjoni u jitħalla ħieles mingħajr ebda l-ġiem, ikollna ngħidu xorta oħra. Ikollna ngħidu li għawdex tagħna inbidel f'ċimiterju. Għax jekk ma jkunx hemm imwiet fiżiċi, ċertament ikun hemm imwiet psikiċi u soċjali. Min isir skjaf ta' droga imbagħad jagħmel dak kollu li jiġi għal idejh biex jissodisfa id-dipendenza tiegħu. Jien naf familji li ftaqru għax uliedhom inħakkmu f'dawn iġbieki. Oħrajn propju għaliex dewquhom id-droga qabdu t-triq tal-kriminalità bħalma huma l-logħob tal-azzard, l-użura u s-serq. Kien hemm min stana sew mill-kummerċ tad-droga u biex jaħbu dnubhom ħolqu sistemi politi kif jaħslu il-flus. Darba wieħed qalli li kien imsiefer u daħal f'bar jieħu kafè. Meta ħallas u talab l-irċevuta tal-ħanut ta' irċevuta ta' 100 euro ġeħal il-kafè, jien irrid nittama li s-sistemi fiskali ta' pajjiżna huma serja biżżejjed biex abbużi bħal dawn ma jiġrux fis-soċjetà tagħna. Il-festa ta' Santa Marija hija taqbida kontra id-dragon. Importanti nikkonvinċu irwieħna li wieħed ma jiġġielidx id-droga bid-droga, lanqas jekk din tkun waħda leġġiera. Id-droga
hija ħażina u m'għandna nagħmlu ebda ċediment jew kompromess dwar l-użu tagħha. Jien nagħti l-appoġġ tiegħi lill-Fundazzjoni Oasi għal pożizzjoni tagħha kontra il-leġiżlazzjoni ta' droga għal rikreazzjoni. Jekk irridu verament ngħinu liż-żgħażagħ, nofrulhom dak li qedtilkom fl-ittra pastorali. Dak li sejjaħtilhom perspettivi serji ta' edukazzjoni anke fil-qasam sportiv u possibiltajiet ta' inseriment fid-dinja tax-xogħol. Jekk hawn it-teddida tal-ħażin huwa minnu wkoll li hawn ħafna tajjeb u nibda bil-familji tagħna b'riżorsa imprezzabbli li ma tgħidix tagħmel lil-qoħ biex tħares il-membri tagħha, biex il-membri tagħha jiġu skansati minn dan id-dragon. Għandna il-forza tal-ordni li bħala gwardjani attenti tal-ġejt komuni huma attenti biex ma jonosux u jiġrilhom li jagħmlu l-għarejx meta jittieħed il-bittieħ. Imma biex il-forza tal-ordni tkun effettiva għandha bżonn il-kooperazzjoni tagħna lkoll. Imma hawnhekk irridu nirbħu l-isfida ta' l-indifferenza. In-narċiżiżmu ġifieri li wieħed jimportah biss minnu nnifsu u l-interessi tiegħu jaf ibiddel il-qalb tagħna f'qalb tal-ġebel u nitilfu kull sensibilità għall-oħrajn, anke meta l-ħajja hija medda. Bir-raġun nittamaw li dawk li għandhom ir-responsabilità ta' tmexxija jieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex jindirizzaw din il-pjaga. Għalhekk il-festa ta' Santa Marija timplika impenn min-naħa tal-komunità Nisranija li bħal Marija tieqaf lil dan il-qerriet perfidu u kattiv. Ma nħallux id-dragon jisir ilna it-tama u ninalqu bħal bebbuxu fina nfusna. Al kontrarju, ħadd istrieħ ħarsitna fuq Santa Marija għax hija elm qawwi ta' kuraġġ u tama. Inħarsu l-enxoftija u nesemuha tgħidilna li għalkemm id-dragon għadu jaħbat għalina m'għandniex għalfejn nibżgħu għax diġà intrebaħ minn Kristu. Kif ktibt fl-aħħar ittra pastorali, jekk lejt ta' Kristu huwa l-pedament tat-tama nisranija, l-assunzjoni ta' Marija hija l-konferma tad-destin pożittiv li hemm għalina u għall-istorja. Hija konferma li l-imħabba ta' Alla tirbaħ fuq dak kollu li huwa ħażin u fuq il-mewt. Nagħmel appell minn qalbi lil dawk li jmexxu id-droga biex jiftħu qalbhom għal miżerikordja ta' Alla. Nemmen li huma wkoll jeħtieġu l-għajnuna. Wieħed jista' jaħsel il-flus u ma jinqabadx, imma kuxjenza imċabsa bid-demm, id-demm innoċenti, ma tinħasilx malajr. Kuxjenza mdemmija tinħasel biss bil-grazzja ta' Alla
li jaħfer kollox u lil kulħadd. Bl-għajnuna ta' Alla u tal-Assunta intom ukoll tistgħu tibdew tikdbu paġna ġdida f'ħajjitkom u jkollkom paċi interjuri li ma tinxtarax bil-flus. Fi kliem il-Papa Franġisku, lanqas l-omiċida ma jitlef id-dinjità personali u Alla stess jiddefendih. U kif jikteb Dostojevski li toqtol lil min qatel huwa kastejk bil-wisq ikbar mir-rejat innifsu. Il-qtejl b'sentenza tal-ġustizzja huwa ferm għar mill-qtejl ta' min ikun ħati ta' mġieba kriminali. Għalhekk l-appell tiegħi, iftħu qalbkom għall-miżerikordja ta' Alla. Intenni l-istedina li jagħmel il-Papa San Giovanni Paolo II fl-2003. Għalhekk Knisja fl-Ewropa kompli ikkontempla lil Marija u tara fija dik l-om li hija preżenti u tinvolvi ruħha fil-problemi komplessi tal-lum li qed jolqtu lill-individwi, lill-familji u lin-nazzjonijiet. Tiskopru li Marija hija għajnuna tal-poplu Nisrani fit-taqbida bla ma taqta bejn it-tajjeb u l-ħażin biex ma jċedejx u jekk ċeda tgħinu jerġa' iqum. Min qalbi intennilkom daqskemm aħna il-poplu tal-Eid u l-Alleluja hija l-għanja tagħna daqshekk ieħor aħna l-poplu tal-Assunta u l-Alleluja hija l-għanja tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.